Il-Partit Laburista qed iħejji biex il-ġimgħa li ġej itellem Mass Rally li jaqgħad flimkien il-familja Laburista f'atmosfera ta' festa, mużika u entużjażmu fil-kumpless sportiv tal-Kottonera. Dan l-ispettaklu jimmarka l-ewwel attività ewlenija Laburista għall-2026 u fl-istess ħin jiċċelebra s-sitt snin ta' Robert Abela bħala mexxej tal-partit u anke Prim Ministru. L-attività se sservi wkoll biex titfakkar il-ħidma mwettqa, il-progress li nkiseb sal-lum u l-viżjoni li tkompli tmexxi lil Malta fis-snin li ġejjin. Bi programm varjat ta' kant u mużika, is-serata se toħloq atmosfera ta' divertiment garantit bis-sem ta' artisti popolari li se jitilgħu fuq il-palk għal din iċ-ċelebrazzjoni. One News intaqa' ma' wħud minnhom li diġà entużjasti biex imexxu dan l-ispettaklu tant mistenni. Il-Partit Laburista huwa magħruf ukoll għall-ispettaklu li jagħmel f'kull attività li jkollna. Niftakru fil-mass meetings li kellna fil-passat, imma nhar il-ġimgħa li ġej ser ikollna wkoll spettaklu kbir ħafna. Ser nibdew b'DJ Ziggy li ser ikun qed jagħmel il-warm-up nistgħu ngħidu hekk, u mbagħad ser ikun hemm band fejn ħajkun hemm numru ta' kantanti qabel ma jibda d-diskors u wara d-diskors ser ikollna wkoll għall-after party lil Ryan Spiteri. Il-ġimgħa ħajkolkom show kbir minn għandi u minn għand sħabi, ħajkun hemm ħafna diski li ħajqajmu dak il-fair kif suppost freli l-ewwel waħda ta' dis-sena u vera mill-qalb ġejja din għax mistennija ħafna. Ġew il-Kottonera l-Sports Complex se jkun imżejjen b'ħafna mużika sabiħa, mhux se nkun waħdi mhux se nsemmi l-ħadd. Illa għaliex hemm ħafna kantanti bħalissa n-naċċett għaddejja hekk kulħadd entużjast biex niċċelebraw is-sitt snin anniversarju tal-Prim Ministru Robert Abela. Fl-organizzazzjoni għal dan il-Mass Rally, il-Kumitati Lokali tal-Partit Laburista wkoll qed iħejju trasport dirett lejn il-kumpless sportiv tal-Kottonera. Aktar dettalji jistgħu jinkisbu kemm dirett mill-istess ċentri fil-lokalitajiet jew inkella miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fuq in-numru tat-telefon 2090 1601 jew inkella 2090 1602.